F'analiżi ta' riżultat elettorali li kellna fl-aħħar jiem l-ex chairman tal-Alternattiva Demokratika u l-ADPD, Carmel Cocopardo, jindika kif il-Partit Nazzjonalista baqa l-istess attitudni arroganti li tneżżaw mill-fatt li jġib rispett lejn kulħadd inkluż dawk fih danu stess. U jagħmel dan f'opinjoni fil-ħarġa tal-Malta Independent on Sunday. Waqt li għamel osservazzjonijiet dwar ir-riżultat diżastruż li l-partit ta' Bernard Grech kiseb fl-elezzjoni għal kunsill lokali ta' Bormla, Cocopardo jisħaq li jekk il-Partit Nazzjonalista ma jistax jirrispetta lil dawk fiħdanu, tista' timmaġina biss kemm jista' qatt jirrispetta lil kumplament. Cocopardo għamel referenza speċifika għall-ex kunsillier nazzjonalista James Kauki li wara 30 sena sħaq iservi lill-partit tiegħu bl-akbar lealtà u saħħa f'Fortizza Laburista twarrab kompletament anke jekk sal-aħħar ħin qabel għalqu n-nominazzjonijiet tal-kandidati ħallihim dendel jittama li jista' jkompli jagħmel il-ġid għall-lokalità ta' Bormla li tant hi għażiża għalih. Kauki li ġie intervistat b'mod esklusiv minn One News wara li ġie skreditat u mċaħħad mit-tmexxija ta' Grech kien rakkonta li kien is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino nnifsu li ħeġġu jimla l-formula biex jerġa' jikkontesta fuq Bormla. Minkejja dan wara telefonata fejn ġie issuġġerit lilu li jingħaqad f'konġura oħra interna fil-Partit Nazzjonalista, l-applikazzjoni tiegħu baqgħet qatt ma tresqet għall-approvazzjoni tal-Eżekuttiv Nazzjonalista u qatt ma ngħata raġuni għal dan lanqas. F'istqarrija bla sustanza mill-Partit Nazzjonalista kienet inġibed biss l-iskuża fjakka li Kauki xi snin qabel kien iffavorixxa xi kandidati tal-Partit Laburista. Dan anke jekk kien il-Partit Nazzjonalista stess li fil-bidu ta' din is-sena ġera warajh biex jerġa' jikkuntesta. Fil-verità, bil-ħidma tiegħu fuq 20 ta' snin u b'kollaborazzjoni mal-maġġoranza Laburista għall-aqwa ġid f'Bormla, Kauki dejjem ġab l-akbar ammont ta' voti għall-partit tiegħu u f'okkażjoni minnhom anke qabeż l-ammont ta' voti ta' kull kandidat. Issa bin-nuqqas ta' Kauki wkoll l-elezzjoni tal-ġimgħa l-oħra f'Bormla ħolqot il-preċedent li għall-ewwel darba kunsill se jkun magħmul minn partit wieħed biss wara li l-Partit Laburista eleġġa 5 kunsillieri tiegħu minn daqstant postijiet li huma disponibbli għal din il-lokalità. Dan saħħaħ l-argument ta' Carmel Cocopardo. Ir-riżultat f'din il-lokalità kien indikattiv biżżejjed li l-Partit tal-Maduma għadu ma ħelis mit-tendenzi suwiċidali kultant żmien. M'hemm l-ebda mod ieħor kif jista' jinftiehem jew jiġi deskritt il-mod kif il-Partit Nazzjonalista rema lil kunsillier tiegħu għal daqstant żmien. James Kauki kien jixraqlu rispett ferm akbar għas-snin tiegħu ta' attiviżmu politiku fisem il-Partit Nazzjonalista f'lokalità b'saħħitha Laburista, kiteb l-ex kap tal-ADPD.